It-tnejn filgħodu fi tmiem żjara fil-Belt Valletta, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi żvela l-ewwel darba li ħames snin ilu l-Gvern immexxi minnu kellu proposta permezz ta' studju li sar sabiex imur għall-enerġija ġenerata mill-gass. Kien ġurnalista l-Partit Nazzjonalista li talab lill-Prim Ministru għar-reazzjoni tiegħu dwar mistoqsija kategorika li Joseph Muscat għamillu nhar il-ġimgħa waqt diskussjoni bejniethom fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Nhar il-ġimgħa l-mexxej Laburista staqsa lil Lorenz Gonzi jekk il-Gvern tiegħu ippubblikax ir-rapporti kollha li għandu dwar il-ġenerazzjoni tal-elettriku f'pajjiżna. Il-ġimgħa Lorenz Gonzi wieġeb illi kollox kien pubbliku. Kol, inti ċerti li pubblikajt kollox dwar l-Enel Malta, rapporti kollha li għandek dwar l-Enel Malta? Inti ċerti li pubblikajt kollox dwar l-Enel Malta, Prim Ministru? Iva, m'hemm xi ħaġa pubblikajt kollox. Madonakollu tnejn filgħodu għall-mistoqsija tal-ġurnalist nazzjonalista Lorenz Gonzi biddel il-verżjoni. Wieħed minn dawn ir-rapporti li mur lura l-2008 kien ta' kumpanija li sima Lechmeyer li hija kumpanija kulħadd jaf biha, hija kumpanija li wkoll tat parir il-Gvern fuq il-Power Station ta' Delemara semmit fi snin li għaddew Lechmeyer, però huma ditti ta' esperti f'dal-qasam u kienu tagħna studji fuq numru ta' alternattivi li ppermettulna nagħmlu l-għażliet. Kien hemm mument minnhom illi huma jipproponew bħala wieħed mix-xenarji x-xenarju ta' terminal tal-gas simili mal-proposta li qed jagħmlu l-Labour Party. Mistoqsi jekk kienx qed jitkellem għall-ewwel darba dwar dan ir-rapport ħames snin sħaħ wara li kien ippreżentat lill-Gvern minħabba l-kummenti ta' Joseph Muscat waqt id-dibattitu bejniethom, il-Prim Ministru ċaħad dan u qal li qed jippubblika r-rapport issa għaliex fi kliemu in-nies illum qed jitkellmu fuq l-enerġija. Ir-rapport li sar għall-Gvern ħames snin ilu jikkonferma li kemm ilu Prim Ministru Lorenz Gonzi kellu tliet okkażjonijiet fejn se ta' għażel jmur għall-enerġija ġġenerata mill-gass. Dan hekk kif apparti r-rapport ta' ħames snin ilu tal-Lechmeyer fl-2006 tal-Kabinett kien adotta politika favur il-ġenerazzjoni tal-enerġija mill-gass, waqt li fl-aħħar jiem sar magħruf ukoll li l-kumpanija Taljana Eni kienet ipproponiet li tibni mingħajr ħlas pipeline tal-gass bejn Qallija u Malta. Minkejja dan iżda l-Prim Ministru għażel li minflok imur għall-impjant tal-BWSC li jaħdem bil-heavy fuel oil l-aktar żejt illi jniġġess.